Illum hija tifkira ta' San Dionisju Isqof u sħabu martri. Dionisju kien wieħed mis-seba' isfijiet li fil-bidu tas-seklu 3 il-Knisja ta' Ruma qbatet fil-Galja, Franza tal-lum, biex jevanġelizzaw il-poplu u jorganizzaw l-Knisja fuq dik l-art. Kif ħallilna miktub San Grigor ta' Tours, Dionisju sar isqof tal-belt ċkejkna imsejħa Lutezja Parisorum, illum Pariġi, il-belt kapitali ta' Franza. L-isqof Dionisju ġarrab il-martirju fidejn il-pagani flimkien mas saċerdot Eleuterju u djaknu Rustiku. Dawn it-tlet martri ċarċru demmhom fuq għolja li b'tifkira beqgħet imsejħa l-għolja tal-martri, bil-Latin Mos Martyrium, bil-Franċiż Montmartre. Flimkien mal-martri ta' Pariġi ewlenin fosthom San Dionisju, meqjum bħala fundatur u patrun tal-Knisja fi Franza, nitolbu llum għall-insara ta' dik l-art, illum tant sekularizzata biex il-fidi Kattolika toktor fija u tkun ta' bilħaq xhieda dejjem ġdida ta' Kristu. Dawn il-martri qaddisa inxteret għal Kristu fuq l-art, għalhekk kisbu premju għal dejjem.